Dan is-sajf qed tkun analizzata l-liġi li stabbiliet il-kunsilli lokali hekk kif wara 20 sena hemm bżonn ta' tibdil neċessarju speċjalment mill-aspett ta' infurzar. Qal dan is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali José Herrera waqt laqgħa li kellu mal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin li tirrappreżenta 160 żviluppatur u kuntrattur tal-proprjetà f'Malta. Herrera qal li għandu jsir tibdil fir-riforma biex l-infurzar ma jsirx biss fuq is-sistema ta' multi. Dan għaliex preżentament din il-liġi hija mmexxija mir-reġuni u marbuta biss ma' multi ta' parkeġġ ħażin. Is-Segretarju Parlamentari qal ukoll li hemm inkonsistenza minn kunsill lokali għal ieħor hekk kif uħud minnhom ma jżommux mat-tariffi maħruġa mill-Gvern u ma jimxux mal-linji gwida. Intant waqt li għandu jinżamm bilanċ bejn l-ambjent u l-iżvilupp hemm bżonn ta' komunikazzjoni u ftehim aħjar bejn il-kunsilli lokali u l-iżviluppaturi, inkluż fir-rigward ta' żviluppi sostenibbli. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm membri tal-Assoċjazzjoni flimkien mal-President Michael Falzon u l-Viċi President Sandro Ketkuti. Il-perit Michael Falzon qabel li hemm ħtieġa ta' regolamentazzjoni dwar suġġetti li jikkonċernaw żviluppi u dan jinkludi l-permessi neċessarji li jinħarġu mill-kunsilli lokali. Sandro Ketkuti fisser li l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta firxa wiesa ta' żviluppaturi tal-proprjetà tixtieq taqsam l-ilmenti li dawn qed jaffaċċjaw f'numru ta' lokalitajiet. Biex l-iżvilupp fil-lokali jixpruna hemm bżonn ta' amministrazzjoni mingħajr burokrazija żejda fil-kunsilli lokali kif ukoll tkun indirizzata l-inkonsistenza u l-ħlas esaġerat ta' permessi.